In pace ma'kom, Habib. Il-President Emeritus George Abela ħa il-ġurament tal-ħatra fl-4 ta' April tal-2009. U billi jena konna vuġi ftit l-Università u l-Furjana u hekk, għatħammu għal-qoddisa, ma konġ mistieden uffiċjali, ġviri għatfu wara ta' San Ġwan u diħel rani u sellimli. U l-għada ċempilli għatta bikbira, jispeċi il-President ċempilli, għalli biex nir-ringrazzi għak tal-li ġejta l-qoddisa, għagwest. U bat kelma ġib l-loħra u għajna fuq suġġett għalli fuq di għanna bżon nitkelmu jenu għind. Għatlu kif tejt eċellenza. Għallim bat ċemplu l-ek biex namlu appuntament. U għamilna appuntament għal 21 ta' april, ftit wara ġiviri. U jimmort, polit, preparajt għax il-sujġet konna fuq sa' nitkelmu. U naraħ ġejek kważi bil-ġiri, għalli għata minn fej ġej. Nitlu fejt id nikun naf. Għalli kont jgħat rehearsal, għalli għax malli nispiċċa minn miegħek. Għalli ġej kont naf li ġej fil-fatt, Ban Ki-moon, il-segretarju ġeneral tal-ġinus Mauda. U jienat ara, speċi biex anki jen preparajt biex mort għandu, immanki ju biex il-taqa ma' Ban Ki-moon għamel rehearsal ta' ċerimonja, kif sajjel għaw fej, sajjel għaw fej, sajjel daħlu, ecc. Imma l-probabilta kolla ma' għallix li prepara ħafna iktar għal-kontenut. Bniedem importanti ma taqbadxu tkellmu bla doġġ. Meta tkun taf li sa tiltaqa' miegħu tipprepara. Aħna bdejna l-avvent. L-avvent mill-ewwel ħadd tiegħu, illum l-ewwel ħadd, jibda jdaħħalna f'din l-atmosfera li niltaqgħu ma' Ġesù. Imma mhux fil-Miliet biss, il-Miliet huwa ċelebrazzjoni anniversarju storiku. Ġesù ma jiġix fil-25 ta' Deċembru. Hemmhekk infakkru meta ġi l-ewwel darba 2000 sen ilu. U l-avvent ħejjina biex il-laqgħa tagħna miegħu ma tkunx laqgħa mingħajr ebda forma ta' preparazzjoni għalhekk ħafna drabi jkun festa superfiċjali l-Miliet għax ma nippreparawx. Għax il-Miliet jimpenjana. Kemm impenja ruħu hu, kemm għandna nimpenjaw ruħna aħna. Għandna nistennew ħġej lil Ġesù kontinwament fil-ħajja tagħna. Avvent kontinu, l-erba teħdud tal-avvent, huma dejja ta' kontinuità li tkompli fil-ħajja kollha. Jiġifieri biex niltaqgħu ma' Ġesù irridu nippreparaw u mhux biss għal dan laqgħat li kont qed ngħid anke hawnhekk fis-sagramenti, fit-tagħlim, fil-proxmu, fil-ġrajja, hemmhekk irridu naraw ħġej. Imma anke l-aħħar laqgħa li jsemmi l-Vanġelu tal-lum. Aħna ħajjitna f'da' sens hija avvent. Nistqarruha wara kull konsagrazzjoni, nistennew ħsama jiġi fil-glorja. Taraw ħġej jgħidilna l-Vanġelu tal-lum fis-sebħ u fil-glorja. Ix-xogħol tagħna li nippreparaw ħalli dik il-laqgħa tkun laqgħa sabiħa u tajba. Ma jridx jittrażmettilna biża, imma fedeltà assoluta. Mhux inħarsu, mhux sempliċiment nortu jdejna. Meta telha ssemgħu u l-apostli baqgħu ħarsu lejh is-sema, l-anġlu għallhom x'intom tħarsu lejhom fuq. Għaddu kemm qalilkom tidu tkunu xi dgħajja kull imkien. Fil-Ludija, fis-Sammarija, sa tru fl-art kollha. Jiġifieri x-xogħol tagħna hija stennija attiva. U nippruvaw li f'dan l-avvent imma li jkun injection li twassal is-sena kollha. Li waħda mill-attitudnijiet il-kbar tal-ħajja tagħna bħala nsara tkun proprju di. Li nistennew ħġej imma mhux bidejna marbuta, niġdu għalih bil-kliem. Ublemi, il-paċi ma'kum.